L-Unjoni Ewropea qablet li roaming jibqa' min jeħlas żejjed fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea għal 10 snin oħra, jiġifieri sal-2032. Dan ifisser li meta wieħed isiefer f'pajjiż li huwa stat tal-Unjoni Ewropea, dan mhux se jħallas pejjeż addizzjonali meta juża il-mowbajl tiegħu. Din tapplika wkoll għal kwalunkwe telefonata jew SMS li tirċievi minn xi ħadd li jkun barra mill-pajjiż. Dan ifisser li t-telefonati, l-SMSs u s-servizzi tad-dejta huma l-istess bħalli kieku qed iċċempel f'Malta. Din l-iskema magħrufa bħala uża ir-roaming daqs li kieku f'pajjiżek kienet daħlet għall-ewwel darba f'Ġunju ta' 5 snin ilu waqt il-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Il-Membru Parlamentari Ewropej tal-Partit Laburista Elix Agius Saliba li huwa n-negozjatur tas-Soċjalisti fil-Kumitat għas-Suq Intern u l-Ħarsien tal-Konsumatur għal kif din hija waħda mill-akbar suċċessi tal-Unjoni Ewropea. Fi stqarrija maħruġa mill-Partit Laburista, Agius Saliba qal li jinsab kuntent li l-Parlament Ewropew irnexxielu itejjeb it-trasparenza. Intqal kif iċ-ċittadini Ewropej ma jistgħux jiġu mitluba iħallsu aktar għal messaġġi, telefonati u l-użu tal-Internet fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. B'dan il-ftehim kien se jiskadi din is-sena fi żmien 5 snin, iżda permezz ta' din l-approvazzjoni dan se jibqa' fis-seħħ għal minn tal-inqas 10 snin oħra. Dan il-ftehim sar wara l-Kunsill tal-Unjoni Ewropea approva ir-regolament tal-Parlament Ewropew li għadda f'Diċembru.